Mill-bibien tad-detox daħlet tfajla ta' 14-il sena li kienet qed tabbuża mid-droga kokaina. Din hija realtà li jaraw kuljum l-erba' ħitan tad-detox fi Gwarda Manġa li fihom jidħlu persuni għall-għajnuna wara li jintrigbu mill-vizzju ta' droga. Persuni li sa 3 snin ilu fil-maġġoranza tagħhom kienu jabbużaw mid-droga eroina, realtà li nbidlet kif spjega d-direttur kliniku tal-Aġenzija Setqa Dr. George Grech. Id-dinja ta' droga, tal-abbuż ta' droga tbidlet ħafna f'dawn l-aħħar 3 snin. Il-problema tal-eroina tidher li hija stabbli issa, ġifieri ma tantx qed ikollna każijiet ġodda. Intik eżempju per każu qabel kien ikollna fuq il-100 pazjent ġdid li jiġu għas-servizz. Illum naqsu ħafna forsi jkun hemm 30 u s-60 l-oħra li jiġu ġodda ġifieri ikunu recontacts, ġifieri ma jkunux ġodda propja. Il-ġodda propja huma per każu bej 20 u 30. Spjegalna li l-aktar droga li qed jabbużaw minnha l-Maltin hija l-kokaina. L-iktar li qed naraw issa bi frekwenza huma l-kokaina, kokaina verament refat rasa issa bil-kbir. U fl-adolescenti speċjalment huma drogi sintetiċi. Imma l-kokaina l-ammonti ta' nies li qed jiġu għat-trattament qed jiżdiedu kull ġimgħa biex ngħidlek. Id-drogi sintetiċi huma relattivament ġodda f'dan is-suq li kull ma jmur qed jikber, l-aktar fost l-adolescenti. Hemm żewġ drogi importanti ħafna li qed jikkawżalna ħafna sfidi ġodda huma sintetiċi, dak ngħidulhom is-synthetic cannabinoids li huma tip ta' kannabis imma magħmulin fil-laboratorju u li huma ħafna iktar qawwijin mill-ħaxixa normali li naraw. Huma dawn il-flakka li huma drogi sintetiċi l-istess magħmulin fil-laboratorju li huma ħafna iktar qawwijin mill-kokaina. Kien għalhekk li d-direttur kliniku laqab b'sodisfazzjon l-avviż legali li se jagħmel id-droga sintetika flakka illegali u spjega li din setejn fil-ġlieda kontra din it-tip ta' droga. Mela, ħalli nkunu ċari ħafna, l-ikbar problema li għandna Malta hija ta' droga li hija legali huwa l-alkohol. Tefhem mhijiex il-problema ta' drogi illegali, dawk huma problemi, imma l-iktar abbuż li naraw, speċjalment f'dawn iż-żminijiet tal-miliet, hija l-problema tal-alkohol, l-abbuż tal-alkohol li jxorbu ħafna bil-konsegwenzi kollha li jkun hemm. Issa meta l-alkohol mbagħad jitħallat anke ma' drogi illegali, kif naraw ħafna drabi bejn l-alkohol u l-kokaina, hemmhekk għandek esplużjoni ta' problemi kbar. Barra minn hekk, Dr. George Grech appella biex qatt ma jinqabes il-limitu tal-alkohol stipulat bil-liġi għax wieħed m'għandux għalfejn jixrob mod eċċessiv biex jieħu gost.